Fil-Blat tal-Bajda il-Papa Franġisku għamel waqfa qasira illi fiha żar ukoll il-kappella ta' San George Preka. Hawnhekk huwa kellu jbiddel il-vettura biex jitla fil-Pope Mobil, iżda kif mistenni Franġisku waqaf biex jagħmel żjara qasira fil-kappella iddedikata lil fundatur tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija f'pajjiżna, Dun George Preka. Il-Papa, akkumpanjat anke hawn mill-Arċisqof Charles J. Scicluna, waqaf fuq it-tarġa tal-bib prinċipali ta' din il-kappella u hemmhekk talab quddiem il-korp qaddis ta' San George Preka. Dan propju bħalma kien għamel ukoll qablu il-Papa Giovanni Paolo II li aktar tard kien iddikjara beatu lis-saċerdot Malti tant maħbub. Mal-ħruġ tiegħu lejn il-Pope Mobil il-Papa sellem lil mijiet li nġabru qrib din il-kappella sabiex jarawh qabel kompla bit-traġitt lejn il-fosos tal-Florjana, entużjażmu li effettivament iddomina tul ir-rotta kollha fid-diversi lokkalitajiet li għadda minnhom il-Papa Franġisku.